22 ta' Mejju is-Sitħat tal-Ajt u festa ta' Santa Rita ta' Kaxxa li kienet soru Agostinjana. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Jikkonċelebraw Patri Leslie Gatz, il-Provinċjal tal-Ordni Agostinjan, u l-Kappillan tal-Parroċċa ta' Sant'Augustin fil-Belt, Patri Alex Kawki. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Flimkien niċċelebraw illum l-Ewkaristija minn din il-Knisja Parrokjala ta' Sant'Augustin il-Belt, sellem il-Provinċjal tal-Agostinjani Patri Leslie u lil Father Alex ukoll il-Kappillan ta' din il-parroċċa u lilkom il-kol miġburina u kif ukoll dawk li qegħdin isegwuna permezz tat-television u social media u nistedinkom il-kol biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija b'ringrazzjament lil Alla u b'talba biex hu dejjem ħarisna. Hawnhekk fil-Knisja hija meqjuma mod speċjali wkoll Santa Rita li llum il-festa tagħha 22 ta' Mejju. Santa Rita għandha ħafna x'tallimna, speċjalment fil-ħajja tal-familja, fil-kuraġġ, fil-paċi li kellha f'qalbha minkejja id-diffikultajiet fil-ħajja u anki kif hi kienet maquda ħaġa waħda mal-passjoni ta' Kristu. Allura nitolbu mod speċjali wkoll illum bl-interċessjoni ta' Santa Rita. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla flora ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Int li jgħid fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu di quddiset nitolbu għall-erbieħ ta' Ġon u Pawla Duka.
U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ il-mulej li għamel l-imwiet u għatina li l-istess Emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru b'ibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu xi ħut mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba qamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bis-sħiħ. Għalhekk għatawha li Pawlu u Barnaba u xi ħut oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Imbagħad l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu xi ħut minnhom u jibgħatuhom Antiokkja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kien minn fost quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli il-Presbiteri ħutkom lill-aħwa tal-Antiokkja, tas-Sirja u ta' Ċiċilja li ġew mill-ġnus is-sliema għalikom. Aħna smajna li xi ħut minn nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħadukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna lkoll bejnietna u derilna li kellna nagħżlu lil xi ħut u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżis tagħna, Barnaba u Pawlu, nies li ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u lil Sila biex jgħidilkom bi kliemhom stess l-istess ħaġa. Għax l-Ispirtu Santu li lilna derilna li aħna m'għandniex nabbukom f'ebda pis ieħor aktar milli hu meħtieġ, jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fgati u minn żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu ruħkom minn dawn. Saħħa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Iħenna lina Alla u jbarikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinar fuq l-art triqatek, fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Flimkien, fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien, fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha, iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Flimkien, fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan l-Apostlu. L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq montanja kbira u għolja u rini l-belt il-qaddisa, Ġerusalem niżla mis-sema minn għand Alla, bil-glorja ta' fiha tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża bħal ġaspru ileq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli, b'12 il-bib fih u 12 l-anġlu fil-bibin li fuqhom hemm miktuba ismijiet, l-ismijiet ta' 12 il-tribu ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibin jagħtu għan-naħa tal-lvant, 3 għan-naħa tat-tramuntana, 3 għan-naħa tan-nofsinhar u 3 għan-naħa tal-punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-padament li fuqhom hemm 12
il-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Ebda tempju ma rajt fiha għax il-mulej u t-tempju tagħha, Alla li jista' kollox u l-ħaruf. U l-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar biex iddawluha, għax biex iddawwala għandha l-glorja tagħha u l-mużbieħ tagħha il-ħaruf. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Jekk xi ħadd toħobbni iħares kelmti, jgħid il-mulej, u l-missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk xi ħadd iħobbni jħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena nħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. Qedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej. Aħna niġu u nagħmru għandu. Dan hu li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Ġwan meta jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Din il-kelma niġu u nagħmru għandu tfakkarna fl-ewwel kapitlu tal-Evanġelju skont San Ġwan fil-prologu, meta qed jitkellem fuq l-iben ta' Alla li sar bniedem u jgħid il-verb sar bniedem u għammar fostna. Għammar fostna jiġifieri Alla sar bniedem ġie joqgħod mal-bnedmin. Ma hawnhekk Ġesu qed jgħid iktar minn hekk. Qed jgħid illi jekk aħna ngħixu f'din l-imħabba tiegħu jammar fina. Ja din l-isbaħ li jista' jagħtina li jkollna il-ħajja ta' Alla fina. U aħna bis-saħħa tiegħu, bil-qawwa tiegħu insiru santwarju mill-isbaħ tal-preżenza ta' Alla meta jkollna din il-ħajja ta' Alla fina. U x'tagħmel xi ġġib din il-ħajja ta' Alla fina? Ġesu jgħid fl-Evanġelju nagħtikom is-sliem tiegħi. U jispjega
jgħid mhuwiex is-siliem kif tagħtihulkom id-dinja. Il-preżenza ta' Alla fina iġġib il-paċi li mhijiex kif jgħid Ġesu il-paċi illi kultant nirreferu għaliha meta nitkellmu bejnietna. F'liema sens, jiġifieri aħna kultant nitkellmu fuq il-paċi li tfisser nuqqas ta' ġlied, m'hemmx gwerra, m'hemmx violenza. U din diġà hija ħaġa sabiħa għax nafu fejn hemm il-gwerra jew fejn hemm l-aggressjoni u l-invażjoni bħal m'hemm l-Ukrajna bħalissa xerba toħloq fil-ħajja tan-nies, fil-ħajja tal-pajjiż. Ġejja ħafna, imma l-paċi li jagħtina Ġesu hija iktar minn hekk. Mhix in-nuqqas ta' xi ħaġa ħażina, imma il-ħajja tiegħu fina li ġġib il-paċi f'qalbna anke meta ngħaddu minn żmien diffiċli, minn żmien ta' tbatija. Ikonna l-paċi tiegħu f'qalbna. Għalhekk Ġesu jgħid il-paċi li nagħtikom jien. U Santa Rita li llum niċċelebraw it-tifkiera tagħha hija eżempju mill-isbaħ ta' dan, għax f'ħajjitha għaddiet minn żmien diffiċli ħafna, speċjalment fil-ħajja tal-familja tagħha. Imma għarfet kif ikollha dik il-paċi ta' Alla f'qalbha li jagħti Ġesu minkejja id-dbatija kollha li għaddet minnha. U kienet imbagħad anki strument ta' paċi mal-oħrajn, ma' żewġa fil-familja tagħha. Dik hija l-paċi li jagħtina Ġesu. U jgħid Ġesu, tħallux qalbkom titħawwat u titbeżza, għax il-paċi li jagħtina hu tgħinna biex nelbu il-biża' u t-taħwit. Sa aħna nafu li fil-ħajja tagħna spiss ikonna mumenti ta' biża' u anki ta' taħwit. Ma li qed jgħid Ġesu huwa bil-qawwa tal-paċi tiegħu dawn mhux iġorruna magħhom, imma jgħinna l-mulej biex nelbuhom, biex fil-mumenti ta' biża' u ta' taħwit niftakru f'din il-preżenza tiegħu ħajja fina li tgħinna biex nelbu dawn il-mumenti diffiċli fil-ħajja tagħna. Bliema mod ngħixu fl-imħabba tiegħu. Ġesu jgħid u jgħidha darbtejn, jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. Mbagħad jgħid ukoll min ma jħobbnix ma jħares kliemi. Li Ġesu jitlob minna huwa li aħna nħarsu l-kelma tiegħu. U dik tkun verament it-turija tal-imħabba li għandna leħ. Jekk jiena ngħid inħobbok mulej, ma mbagħad il-kelma tiegħek ma nistmajx, jew nagħżel li jaqbilli minnha, dik mhijiex verament turija ta' mħabba, m'hemmx verament imħabba hemmhekk li l-mulej. U għalhekk jgħidilna l-mulej il-kejl tal-imħabba tagħna huwa kemm lesti tassew nisimgħu kelmtu u nwettquha fil-ħajja tagħna. U għalhekk jekk Ġesu jgħidilna pereżempju li aħna għandna nistmgħu lil xulxin, nirrispettaw lil xulxin fil-kliem tagħna, fl-attitudni tagħna, li għandna naħfru, dan huwa l-kejl tal-imħabba leħ. Jekk għallinna li għandna nieqfu ma' min dibati, speċjalment ma' min narawh fil-bżonn, jekk għallinna li għandna nirrispettaw dejjem il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha
sa-tmiem naturali tagħha. Jekk qalilna u enfasizza Ġesu l-fedeltà fil-ħajja tal-żwieġ u tal-familja, qalilna fuq l-onestà fin-negozju u tant kliem ieħor li qalilna Ġesu, meta aħna dan il-kliem tiegħu nistmawh u nfittxu li ngħixuh, dak hu l-kejl tal-imħabba leħ. Hemm verament nuru li nħobbu lilu. U għal dan jistedinna Ġesu. Jgħidilna fl-Evanġelju l-Ispirtu Santu li jien se nibgħat ifakkarkom f'dak kollu li għedtilkom. U aħna għandna din l-għajnuna kbira l-Ispirtu ta' Alla li kontinwament ifakkarna fil-kelma tiegħu. U jurina kif meta ngħixu l-kelma tiegħu li nistgħu nibqgħu tassew f'imħabbtu. Meta ngħixu l-kelma tiegħu ikollna din il-ħajja ta' Alla fina. Ġesu għalilna fl-Evanġelju tajtkom l-għajnuna kollha. Minkom, minna, kull wieħed waħda minna jiddependi kemm din nilqawha ħalli nistgħu nibqgħu tassew f'imħabbtu. Jew nitolbu f'din il-qudiesa llum li aħna nilqgħu din l-imħabba tiegħu ħalli hu jammar fina, ikollna l-preżenza ta' Alla fina u din tgħinna biex tassew ngħixu fil-paċi, biex nelbu l-mumenti ta' biża' u ta' taħwit u nistgħu ngħixu u naqsmu mal-oħrajn fl-imħabba ta' Alla. Issa flimkien nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina batatat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum għamen bejn l-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejlijat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti fil-Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar magħmudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qamma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Għana nitolbuk. Għatina l-grazzja mulej li aħna inħarsu il-kelma tiegħek, ngħixu fl-imħabba tiegħek ħalli inti tista' tagħmar fina nitolbu. Buk mulej. Għati mulej l-għajnuna tiegħek il-morda kollha kemm dawk fid-djar tagħhom kif ukoll fl-isptarijiet Malta jew għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex tgħin speċjalment il dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex Santa Rita tkun għalina dejjem ta' ispirazzjoni kif ngħixu ħaġa waħda maqudin miegħek, speċjalment fil-mumenti ta' tbatija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu Santa Rita wkoll biex bl-interċessjoni tagħha int mulej tieħu ħsieb il-familji tagħna. Nitolbu
Għal-miżżewġin kollha nitlob illum ukoll għal dawk li qegħdin jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom għaw koppja tiċċelebraw 45 sena miż-żwieġ u l-koppji l-oħra wkoll biex il-mulej jimlihom bl-imħabba tiegħu jgħinhom biex jgħixu tassew fil-paċi tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nozzu il-ħajja u nirrispettawha mill-ewwel mument tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fi ħdanek mulej ta' il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajb mas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nistqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek John u Pawla fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' Sant Wistin, ma' Santa Rita u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, ma daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, għatikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ġisem u d-dem ta' Kristu ħajsuni għal-ħajja ta' dejjem, amen.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum il-Knisja Parrokjali ta' Sant'Ugustin fil-Belt fil-festa tas-Soru Agostinjana Santa Rita ta' Kaxxa. Infakkarkom li min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.